dak li qal il-Papa Franġisku fl-enċiklika Laudato Si għadu validu sal-lum, anzi naħseb li fi żmien il-pandemija irrealizzajna kemm kellu raġun. Pereżempju, għal min irid jara, innotajna kif ħafna komditajiet li mingħajrhom ma konniex ngħaddu fil-fatt huma importanti xejn għalina, anzi pjuttost bħal pereżempju s-sewqan żejjed minn post tal-ieħor, rajna li meta aħna ċċaħħadna minnu il-kwalità tal-ħajja tagħna u ta' dawk ta' madwarna tiebet. Ta' min isemmi li waħda mill-affarijiet li tidher ċara hija dak li kien qal il-Papa meta qal li l-kwistjonijiet ambjentali huma prinċipalment kwistjonijiet ta' valuri. Għax bħalma l-valuri tagħna jirregolaw dak li nagħmlu, hekk ukoll in-nuqqas tagħhom jikkawża l-ħsara u l-problemi kollha fid-dinja. Fil-fatt jekk ninnotaw, minkejja li l-pandemija ħolqot disgwit u problemi oħra, kienu l-valuri ta' solidarjetà, ġenerożità, altruiżmu, nuqqas ta' egoizmu li kellna, kif ukoll sagrifiċċju personali. Kienu dawk li fil-fatt għenuna niffaċċjaw il-problema u noħorġu fl-aħħar mill-aħħar rebbieħin. Wieħed però jinkwieta jekk ma noqgħodux attenti li nistgħu naqgħu fl-istess problemi li konna ngħixu fihom qabel issa li qegħdin bil-mod il-mod nerġa' lura n-normalità. Ejjew nisimgħu anke mill-Papa u nitalmu mill-esperjenzi tagħna u naraw u nirrealizzaw li aħna l-koll familja waħda li ngħixu ġo dar komuni. Huwa importanti għalhekk li neħdu ħsieb din id-dar u lil xulxin billi noqogħdu attenti li bil-valuri li nħaddnu niżguraw li jkollna kwalità tajba tal-ħajja u bekk inkun nistgħu ngħixu aħjar.